Finti. Tajjeb ħafna ta' Il-teknoloġija x'ġara. imwaħla ma tazzallu qiegħda ħej. L-Italja. Għax l-oħra naqra disposta li għaxxa janzi. Di xi ħaġa ġdida, Biex ħaġa għaxej konvenjenti wis. Bdejt nimmaġinak ħad iġi hekk b'xi ħaġa jew jidħol xi xismu hawn xi drone hawnhekk u Minn hemm li tista' ġib xi donuts, ġifieri ma tantx ikun hemm xi ikel ta' Kemm ma hawnhekk. jafux xi ikel, Hawnhekk qed nara ikel jiftaħ li l-aptit hemmhekk. Tittoqgħod attent jiftaħ li aptit mod ieħor. Imma insomma, hemmhekk ħafna abbundanza. ma jfissirx li għandek kwalità. Hemm ħafna varjetà, hemm il-kuluri kollha, Timxi mal ġifieri jekk hawn xi ħadd li vera joffri dita bilanċjata huwa dak li jkun qed isajjar. U li għandu vera sabiħ għandu l-kuluri kollha, ġifieri dik approvata, li inti iktar ma tvarja fil-kuluri tal-ħaxix, iktar ħatiħu ġid, sustanzi, minerali, vitamini, ġifieri. Prosit, sur xeffi. Le, Dario minn daqshekk, ġifieri għadu ma żirx il minħob l-iktar imma fejn niddi tħolżaq u jħobbhom kollha. Jħobbhom kollha, kulħadd. Mela, jekk nifukaw fuq qabel xejn. Jien għadni għaddejn iġġita, mux għax madni xintella. Importanti. Le biex nsaraħlek rasi. Għax jekk inti kifet għamilna pat man-nies illi ħaturjom li qed tagħmilha, la ma trid ħajasba jgħidu mela m'għadux. Dak huwa l-power li inti tibqa'. Anzi, nieħu pjaċir li qed nara ħafna iktar nies anke fit-toro u ssib min jgħidli isma' jiena bdejt nimxi ftit wara li tellajt inti. Iktar kemm nista' jkun nimmotivaw aktar nies iktar aħjar. Però fuq di ħankellmek, il-motivazzjoni. Meta dak li jkun ma jagħmilx skop fil-ħajja tiegħu, pereżempju titkellem ma' ħafna nies u tiġili hawnhekk regolari. Fejn issib min jgħidlek ma nsaqsix tagħmel sabiħ fil-ħajja tiegħek. Dak li jgħidlina marta d-dar. Dak li hemm bżonn nagħmel, isu m'hemmx target, għada ħajjiżbaħ fil-għaxija jerġgħet l-qamar, jiena VOVA la ħanidħol għal xi Miss Malta. La ħankun jgħat nider fi xandi. La ħaġa, la għandi tiġi ġejjina xissa żewġ titfal u kollu għandix motivazzjoni ta' xejn. Kif nistaw il-daw in-nies li tissegwuna infemuhom? Il-taħriġ huwa importanti għalihom. Ġieli tiġri ħafna iktar kmieni. Ġan, hemm min jgħidlek għax issa żewwiġt pereżempju, jew xa tar-rast. Ġifieri qed nitkellmu jista' jkun li għadna bil-kemm istajna 20s. Issa bbew m'għadniex fuq li xkaffa. Kredibbli. L-ewwel mistoqsija ovvja tkun x'garanzija għandek illi inti dik ir-relazzjoni ħatibqa' għal dejjem. Nawguralek ta' ma x'garanzija għandek, ġifieri mbagħad x'ħadd tagħmel. Lanqas dak m'għandu jkun it-target prinċipali għalfejn tiżżomm li jekk nifsek. Tajjeb ġifieri kieku stess, that is hija xi ħaġa ġifieri li inti hija xi ħaġa target illi jekk ilħaqtu wkoll m'għandekx garanzija li ħajinżamm dak l-istess target, ġifieri dik number 1 kieku stess. Number 2, x'perikli nagħmlu ġan. Meta aħna nifukaw l-aktar fuq ħadd ieħor. Mela ħafna nies jieħdu l-opportunità. Jgħidu isma' la pereżempju tar-rast, mela jiena, issa iktar qed nifoka fuq ir-relazzjoni milli fuq in-nifsi pereżempju, jew kellhom it-tfal, issa qed nifoka aktar fuq it-tfal. Jew is-Sinjora ċempli tinna pereżempju qalt in-nies mejna n-neputijiet kollox. U l-kelma kollox beżżani. Issa skont ix tifhem b'kollox, għax jekk hija mqartati li nifisha ftit tal-ħin, mhux qed nitolbu l-impossibbli, nitolbu ftit tal-ħin kuljum, dak huwa investiment fik innifsek. Pereżempju, xi ħaġa interessanti ħafna illi meta nsifru ġan. Anka waqt il-demonstration ta' x'tagħmel jekk inti f'każ nieqal l-ħsara fl-ajruplan, jgħidlek isma' qabel ma inti tilbes il-maskla tiegħek l-tfal. Il-bestija. Ara li tilbisha inti. Għaliex għax ma tistax tgħinhom jekk inti qiegħed fil-periklu. U din l-istess ħaġa. Kif jien nista' nippretendi li t-tfal tiegħi pereżempju ikunu healthy għax il-buzzword healthy. Kif nista' nippretendi li jmorru tajjeb fl-iskola, li jkollhom behavior tajba, jekk jiena dak li qed jarawni nagħmel qed nitma' lil ġismi affarijiet jew qed nagħmel affarijiet illi dak l-istess ġisem mhux ħajjejnu. L-isbaħ waħda meta l-missier idur fuq liben u jgħidlu ara ma narakx tpejjeb, imbagħad jixel il-lajter u jpejjebu. Dika l-iktar waħda li narawha. Din ħobb nassoċja bħalli kieku inti ħadd tmur x'imkien tagħmel xi training u tara min hu mbaċċaġ ħafna. Dali qed jipprova jgħidli hemm xi ħaġa ma treġix, allura inti meta ma tkunx qisek parallel dak li qed tagħmel ma dak li temmen. Tara instructor jikun il-berger. Jisu għed mill-blalen li t-istrenja fuqom. Kif jistgħallimni. Issa jgħidu kif iniet anka jena personalment naf nies illi għaddew minn ċertu problemi anka fiżiċi u minħabba fekk illi huma għaddew minn ċertu bidliet f'ġisimhom. U din il-biċċa ta' xogħol, in-knowledge, l-erf fuq kif jiffunzjona l-ġisem u kif wieħed jitħarreġ jista' jkollok. Ekku.
imma ma jfissirx li għandek il-motivazzjoni. U għalija ġifieri personalment li missejt fi stadji differenti, kemm ta' sports kompetittiv, kemm ta' ħajja leġġera u anka ta' ħajja ta' ħniżdirijiet. Ġifieri ħanejt kollox. Però l-iktar kruċjali mhux kemm taf tilab il-futbol jew kemm taf tgħallem jiġini f'moħħ il-cricket, il-motivazzjoni għalfejn għandek tagħmilha. Eżattament. U hemmhekk fejn ħafna nies li jaħlu ġan. U fil-fatt taqa' fuq xi ħaġa li hija pjuttost bażika, però qabel ma applikawha normalment ikun hemm ħafna nies li jippruvaw ifittxuha minn kull metodu del-motivazzjoni. Hemm min jgħidlek eżempju isma' naf li l-ħelu ħażin anke qiegħed quddiem ħanajdlu le u tgħidlu le darba tnej tlieta normalment ħajwassal ħanaqgħu number one. Però aħjar minn hekk sabu illi hemm tliet metodi ġan. Number one, aħseb fuq inti illum x'inhu idejek. Mela tajt pereżempju qed nilbes size kbir, għandi l-patata pereżempju mhux iffurmata, il-qomos mhux jinqafluli, nitla' tara x'naqta' nifsi, dawn affarijiet li jdejquni. U rridu nirrealizzaw illi dawn l-affarijiet mhux se jibqgħu kif huma, jiġifieri anke jekk niddeċidi li ma nagħmel xejn, dawn jistgħu biss jiggravaw. Ara taqbilx miegħi. Għax jekk ma nagħmel xi ħaġa, is-sizes ħajkbru u n-nifs ħajkompli jaqta' iktar. Jekk ma nagħmel xejn, daw żgur ħajġri hekk. Dawk ħajjiggravaw. Mela dik għal ħafna nies tkun diġà motivazzjoni. Ħuj, jien diġà qiegħda kif qiegħda sew, jgħiduli aħseb wara jekk jiena ġifieri dawn l-affarijiet ħajmorru lura. U ħafna nies jiġu motivati b'dik. U jibdew jassoċjaw dak li aħna ngħidulhom l-edewwa jekk nistgħu npoġġuhom hekk bħal pereżempju ħafna zokkor żejjed, ħafna drink żejda, in-nuqqas ta' ċaqliq mal-problemi li ħajkomplu jiggravaw. Imma jiena qed tajjeb ħafna naqbel miegħek. Dik number one. U jalla li kien hemm min il-qattu issa stess. Però xi ħaġa li niltaqa' magħha regolari u llum il-ġurnata nibda nassoċja ma' dan il-fattur huwa ħafna każijiet soċjali. Ekku. Issa, każijiet soċjali maħniex qegħdin nitkellmu fuq kif ġieli nisimgħu stejjer fl-aħbarijiet illi jien naf mara b'ħames titfal u toqgħod ġo dar ħataqa' ma taqax jew xi ħadd għax jieħu droga, dawk huma każijiet estremi li nisimgħu fuqhom u jeżistu. Però jeżistu ħafna iktar każijiet fejn issib ħanieħu eżempju ta' mara, pereżempju tgħidlek isma' jiena kif qed ngħidu, din hija ħajja normali ta' ħafna nies. Jiena żewweġt illum il-ġurnata l-ħajja għaddejja, imma dawn l-affarijiet li semmejt li inti u malina fadal li żmien u r-raġel qas jagħti każ. Jiena m'għandi xejn, m'għandi l-ebda target fil-ħajja tiegħi, l-ikbar żvok tiegħi forsi mmur xi tliet darbit it-tombla, nara xift kuljum u meta dak immur niekol żewġ burgers. Issa, meta inti għandek il-ħajja ta' dak li jkun maġuna b'dak il-mod, wieħed għalfejn għandu jitrenja, ngħidu kif inhi. Ġifieri minnu għalfejn m'għandix din id-damdam 20 pakkett tal-ħelu waqt li qed tara programm. Naqbel ħafna minnek. U ħankompli jgħidlek, mhux darba ngħixu aħna lura ngawdu llum il-ħajja qasira. U qed nieħu gost ħafna x'inti qed tirrappreżenta ħafna opinjonijiet li huma vera simili għal tiegħek. U infittxu kemm infittxu ġan dejjem ħansibu raġuni jew raġunijiet biex ma nagħmlu xejn jew raġuni jew raġunijiet biex nagħmlu xi ħaġa. Din l-istess persuna li jekk pereżempju għandha 6 tfal, jekk tiġi nse, jiena jekk ma nagħmel xi ħaġa llum, daw it-tfal min se jieħu ħsiebhom? Min se jaħdem għalihom? Jekk pereżempju qiegħda f'relazzjoni abbużiva, jiena naf li missierhom ma tantx se jieħu ħsiebhom pereżempju, għax nagħmel? Nirriskja li nispiċċa l-isptar jew inkella taħt l-art biex nitkellmu ċar u jieħu missierhom nittama jien eżif. Mela aħjar nara x'nagħmel biex jiena nilbes dik il-maskla, ħalli lilhom inkun nista' fejn hemm bżonn nilbsilhom il-maskla wkoll. Dik number one. Number two, pereżempju, hemm ħafna nies, ġan, illi jimotivaw ruhom biex se jakkwistaw. Mela min jimotiva ruħu b'xi riskja illi jista' jitlef. Mela kif semmejna tista' tmur inti sizes ikbar, tista' s-saħħa titlifa aktar. Hemm min jimotiva ruħu x'se jakkwista, jgħidulek issa ġej is-sajf, irrid nilbes il-bikini għax ili ma nilbisha minn mindu kelli 22 sena. Hemm min jgħidlek pereżempju jiena rrid nagħti risposta lil kull min għajjarni boċċ u kull min qalli li biċċajt jew inkella b'tajjira jew pereżempju dak il-persuna li darba kont miexja u qalli għamel dieta x'bin. Daw affarijiet nismagħhom ta' kuljum. Vera, jeżisti. Hemm min jimmotiva ruħu biex se jakkwista. Tajjeb, pereżempju ngħidu aħna wkoll qed tiġini issa l-idea illi ikun hemm raġel jgħidlek jiena ili ma nilab naqra daqqa ta' ballun. 20 sena, għax bla nifs għajjien dejjem id-dar għax-xogħol mix-xogħol għad-dar u ġieħ. ċirkolazzjoni. Eżatt, u darba labs mejlux, tgħix kemm tħaqt imma għamil ġimgħa tgħimu ġuħ ma kollhom kien. Vera ħadd pjaċir u rrid ikolli nies biex nerġa' nagħmilha.
per eżempju. Tajjeb, issa, in-number 3 tkun it-triq. Mela jiena apposta l-ewwel semmejtlek, mawx bħalek. Illi per eżempju jekk jien għandi hawnhekk il-ħelu fuq il-bank, x'inhu ċ-ċans li nieħdu? Huwa daqsxejn għoli. Kieku per eżempju inti ġan għax taf li għandi vizzju noqgħod innaqarlek il-ħelu minn hawn. Ħbejtu li per eżempju wara x-xef, bot mill-lajn bot mill-qalb jgħidu. Allura aħna x'irridu nagħmlu? Irridu naraw li dawk in-nies illi aħna qegħdin madwarhom u dawk l-affarijiet li huma madwarna kemm jista' jkun nagħmlu triq lixxa. Bħal pereżempju, jekk jiena għandi il-platt tal-ikel, ma nħallix within reach il-ħelu hemm u drink hemm u l-soft drink għax kont se nsemmi ditta partikolari. Tajjeb, għax within reach ħafna iktar faċli mela dawk bejthom jekk jista' jkun ma jidħlux id-dar mill-ewwel. X'inhu ċ-ċans illi inti bil-Malti tinfaqa fil-ħelu? X'imhu l-ogħla illi hu qiegħed id-dar? ċans huwa enormi. U iktar ma jgħixu ħajja maġla iktar faċli. Ekku, u allura. Għax jiġuna labti iktar ma jkollna stress, iktar ikonna labti ta' sokkor, ġifieri naqru xi ħaġa, jekk nkunu bin-nervi, naqru xi ħaġa. U dik mistoqsija oħra milli xtaqt illum insemmi ġan. Mistoqsija komuni ħafna hija kif qed jaqbadni iktar il-ġuħ ta' spiss. U iva ġieli jkun hemm bidliet pereżempju mis-sajf għax-xitwa mix-xitwa għas-sajf. Imma normalment jaqgħu taħt dawn il-kategoriji. Number 1 jista' jkun dak li jkun mhux qed jixrob biżejjed ilma. Allura jitħallat il-ġuħ malaċ, tiskanta. Is-sintomi kultant li għad tiġi simna, mhux dejjem li jkunu għajma ħalqi kif inhu xott, imma jista' jkun qisu li għandi laċ. Dak huwa każ ngħidu għali dak huwa każ estrem. Meta inti tħoss in-nixfa f'ħalqek, jiġifieri vera ġismek qiegħed jibki. Ekku, wasal iż-żmien li tagħmel xi ħaġa SAP taqbad tixrob mill-ewwel, tajjeb. Issa min jgħidlek ejjin regolari jiġri hekk. Millux konti ma insejt ma min konti għad. Ġiġaħat u għalli jiena iktar minn żewġ grokkiet ilma ma nieħux, għax idejjaqni. Issa, normalment diment li ma jkunx każ gravi ta' dehydration, tipikament qed iġib l-ilma minn sorsi oħrajn, bħal pereżempju għal grazzja tal-Alla jieħu ċertu frotti u ħaxix. L-ilma mhux bil-fors li nferraw fit-tazza biex niftehmu dik number 1. Però iwa jista' jkun li tjaqbdek iktar il-ġuħ ta' spiss għax ġismek qed jitħallat laċċ mal-ġuħ. Mela qabel ma inti tkompli tikol, ħafna ta' spiss anzi, qabel ma tkompli tikol, hu tazilma, ara jekk jitlaqx dak li inti ħsibtu ġuħ. Għax jista' jkun li kien ġast qaċċ. Number 1. Number 2, meta niklu affarijiet ta' zokkor, jista' jkun anka it-zokkor fil-kafe. It-tendenza ħad tkun ħafna ikbar illi aħna ħankomplu niklu wara dak it-zokkor. Għaliex? Għax ġisimna bażikament f'termini sempliċi ħajolli l-livell ta' zokkor jerġa' jsabatulek u malli jinsabat jerġa' jaqbdek il-ġuħ u jerġa' jaqbdek ċertu nervi. Equals, normalment immorru għall-ikel. Mela dik number 2. Number 3 hija li ma nkunux qed nagħmlu exercise regolari u exercise intensiv. Di vera interessanti. Exercise regolari u exercise intensiv. Mela, jena għamlu parentesi żejra. Exercise regolari x'inhu, exercise intensiv x'inhu. Tal-ġen. Mela, hawnhekk issa jiena mhux qed nappella għal kulħadd. Għax nista' nifhem illi hemm min jista' biss jimxi jew jista' biss jom, pereżempju. Hemm min ma jista' jagħmel xejn minn dan li huma rari però possibbli. Però min ġismu għal grazzja tal-Alla jiffunzjona tajjeb, min jista' jħaddem il-muskoli kważi kollha jew kollha ta' ġismu tajjeb, huwa importanti li nagħmlu eżerċizzju li jkun qasil fil-ħin idealment sabu. Ngħidu aħna nofsija. Ikunu nofsija intensivi għax sabu illi bekk inti tnaqqas anke l-aptit żejjed ta' ikel. Ironikament, meta nimxu fit-tul, jew nomu fit-tul, l-aptit jiżdied iktar. Tajjeb, jiġifieri, hemm naqra bilanċ. Mhux qed ngħid allura mela tifqu imxu, jew ifqu għomu. Mhux il-każ għax il-ġid huwa kbir. Nibbilanċjaw? L-aħjar tibbilanċja u hemm min jista' jagħmel mixja fit-tul biss pereżempju, jew ma biss għax ċertu intensità ma jistax jagħmilha. Biex nagħmluha b'mod sempliċi. Jekk aħna ngħidu 3 darbit fil-ġimgħa ħanimxu siegħa fit-tul u nagħmlu ma nafx kemm il-kilometru. Imma mbagħad darbtej fil-ġimgħa ħanaqbdu u ngħidu isma' ħanżidu l-pass kważi ħaniġġogjaw imma ħanamluha għal 30 minuta. Normalment l-iktar li sabu taħdem jadaq xej bil-kontra, illi l-aħjar l-iktar regolari jkun training intensiv. Billi jimbat aħna, innaqsu naqra minn dak l-istress, għax ironikament ikun hemm stress fuq ġisimna dak it-tip ta' training, ta' stress tajjeb, imma stress ukoll. Illi l-aħjar intawlu il-ħin imbagħad u naqsu l-intensità. Mela pereżempju għamilt 3 darbiet 4 fil-ġimgħa, exercise intensiv, jumejn oħra mort mixja fit-tul. Mixja illi qiegħda hemmhekk biex tirrilassani. Imma għax jekk aħna ħanżommuha bħala dimejn, iwa ħansibu il-ċans li aħna niklu iktar ħajjiżdied ukoll. Allura mbagħad kif qed tgħid inti ħaġa ġib l-oħra.
Emmilek tajjeb mistoqsija komuni ħafna hija illi jiena vera ma nistax niekol, pereżempju wara s-sitta jew wara s-seba'. Jiena ngħid number one għall-aħħar sax kieku l-ekonomija, speċjalment tal-pajjiż tagħna tinżel kollha, ir-restorant jalqu kollha wara s-sitta s-seba'. Il-good news għar-restorant għal min qed jisma'na hija din. Illi inti l-aktar li jgħod mhuwiex fiex ħin tiekol, imma x'tiekol u kemm tiekol. Mela pereżempju wara xi logħba futbol, ma nafx kemm xi jirġiel jarawna, jekk li qed jarawna n-nisa tagħhom li jistgħu jgħidulna żgur, illi dan wara logħba ta' Champions League pereżempju qed nitkellmu fuq top level, daw l-istess players jiftħulhom ix-shavers fejn jkun hemm l-ikel u tara l-kulħadd jikol il-frott, jikol il-ħaġiġ. Jgħidulek il-11, dak ħajsirlek xaħam. Sofġieħ il-bambin. Kieku min jħossib daw il-players, daw iridhom jaħxienu biex ikun qed jiġu wara xi ballu. Cristiano Ronaldo. Obesi nimmaġina għax kieku min jaf kemm ilu jikol wara l-logħba. Jiġifieri nistgħu nserħu moħħ in-nies li l-aktar li jgħod huwa x'tiekol u kemm tiekol mhux fi xħin. Issa min ibati minn xi indiġestjoni min ma jistax jiekol pereżempju fi żmien satej qabel is-sodda dik storja oħra, però b'mod ġenerali. Torqod fi iktar tard. Jew min pereżempju għax ismajna xogħol kmieni, mela aħjar nispiċċa nikolna iktar qabel, ħalli jiena nkun irqatthom sew, għax imbagħad l-irqat huwa wkoll fundamentali, ġifieri dawk is-7 min sigħat irriduhom dejjem. Matteus, grazzi ħafna. Grazzi ħafna lilkom bħal dejjem. Baqgħet ngħidlek kemm int bravu u kemm pjaċir nitgħallem minn għandek kemm jiena u ħafna mit-telespettaturi tagħna. Waqt li kienet jitkellem Matteus stajtu taraw ukoll jew l-email address tagħna jew inkella il-numru tagħna tal-uffiċċju fejn fidejkom biex tkun qegħdin tagħmlu kuntatt jekk tridu illi il-klim tal-espert tagħna jkun iktar immirat b'mod personalizzat u bil-qalb kollha Matteus jieħu ħsieb illi gwitakom pass ukoll kif inti l-ħajja tiegħek tista' tkun isbaħ mhux tidher biss imma anke tħossok aħjar. Grazzi lilek Matteus. Grazzi ta' kollox, grazzi lilek. Aħna għal waqfa ta' riklami nerġgħu niġu lura nispiċċaw ukoll ma' xef fuq dan il-lup u